410 snin wara li nbena t-torri Wignacourt, saret preżentazzjoni preċiża ta' dak li kien sar fil-ġurnata mis-soldati tal-kavallieri. Din saret biswit it-torri fejn tqiegħdet l-ewwel ġebla tat-torri fl-1610 mill-Gran Mastru de Wignacourt li ma' proġett kien sar minn butu stess. L-ewwel ġebla kienet qiegħdet biex jinbena t-torri kienet ġebla li nqalet mill-altar tal-kappella antika li kienet tinsab fis-sit tat-torri stess. Eventwalment, il-kappella twaqqat u nbniet ftit passi bogħod mit-torri. Il-preżentazzjoni tellet minn show of arms fejn diversi personaġġi ta' żmien il-kavallieri reġgħu taw ħajja lill-istorja. Kollox beda minn qudiesa li saret fil-kappella ġdida fejn minn hemm personaġġ liebes tal-Gran Mastru marja l-arpjanta tat-torri flimkien mal-perit Vittorio Cassar biex jikkonferma li x-xogħol jista' jibda. Fl-aħħar tpoġġiet l-ewwel ġebla tat-torri għall-okkażjoni. Kien interessanti li wieħed jinnota li l-personaġġi kollha użaw il-lingwa ta' dak iż-żmien. Is-soldati Maltin tkellmu b'Malti antik filwaqt li l-Gran Mastru tkellem bit-Taljan. It-torri Wignacourt kien id-difiża ewlieni għat-tramuntana ta' pajjiżna sakemm inbena t-torri l-aħmar fil-mellieħa. Eventwalment, it-torri Wignacourt ingħadda għand din l-art ħelwa u ġie restawrat mill-perit Ray Vassallo fl-1976 u għal darb'oħra fl-2015. Fl-aħħar, il-kavallieri imxew lejn it-torri fejn ġie sparat kanun li jinsab fuqu stess.